Waqt il-Festival tal-Ktieb li din is-sena se jsir bejn it-23 u 27 ta' Novembru, id-dar tal-pubblikazzjoni SKS se tkun qed tfakkar l-40 sena tagħha. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-MFCC ta' Qali, indirizzata minn Anthony De Giovanni, Claire Xwiereb Grek u Joe Borch, tfakkar kif matul dawn l-4 deċenji l-SKS ħarġet diversi kotba li jittrattaw l-istorja u l-letteratura, it-teorija politika, il-kultura u l-biografiji fost l-oħrajn. Biex tiċċelebra dan l-anniversarju minn mindu bdiet toħroġ kotba f'diversi ġeneri, l-SKS qed tniedi 3 kotba ġodda, ir-romanz satiriku ta' Alex Farrugia Ir-Reborġ, edizzjoni ġdida ta' romanz klassiku Li Bleħ ta' Jose Orlando u l-Analetti ta' Konfuċju, maqluba l-Malti mill-lingwa Ċiniża minn Salvatore Giuffre u li se titnieda wkoll waqt il-Fiera Internazzjonali tal-Ktieb f'Beijing. Tkellimna ma' Joe Borch li flimkien ma' oħrajn ħadem qatih biex l-SKS f'40 sena ħarġet 190 ktieb li minnhom kollox bijat mal-400,000. Il-biċċa l-kbira tagħhom huma bil-Malti, imma wħud minnhom huma bl-Ingliż. Għal 40 sena sħaħ l-SKS kienet pjattaforma għal diversi kittieba u awturi fil-qasam tal-letteratura, tal-istorja, tal-biografija, tal-ħsieb politiku, tat-teatru, illi ippubblikajna dawn il-kotba kollha 190 ktieb fuq żmien ta' 40 sena. Din is-sena qegħdin niċċelebraw din l-anniversarju u qed nistiednu lill-pubbliku biex jiġi fil-Festival tal-Ktieb biex jiċċelebra magħna u jagħżel ukoll wieħed jew tnejn jew aktar kotba minn daw il-190 li ppubblikajna mill-1982 lil hawn. Sa mill-bidu tagħha fl-1982 l-SKS kienet impenjata li tinforma u teduka lil qarrej b'kidbiet politiċi, storiċi, biografiċi, edukattivi, drammi u novelli. Il-kotba li ħarġu b'kontenut politiku kellhom skop politiku xellugi, madankollu l-SKS tistqar li qatt ma provat influwenza lill-awturi la fil-kitba kreattiva u lanqas mod ieħor. Fost il-kittieba ta' dawn il-190 ktieb li ħarġu insibu awturi kemm moderni kif ukoll tradizzjonali, kif ukoll ismijiet sinonimi ma' riċerka u li huma kritiċi u kommentaturi soċjali. L-SKS ħarġet traduzzjonijiet li qatt ma kienu deru qabel fil-sim Malti. Dawn ivarjaw minn Lu Xun, Cervantes, Charles Dickens u Nicolas Montserrat għal Konfuċju. Għal-ġejjieni l-SKS għandha ħsieb li flimkien mal-awturi tal-pubblikazzjonijiet tagħha tkompli tagħti spinta l-qudiem lill-wirt kulturali, artistiku, letterarju, politiku u soċjali ta' pajjiżna.